Il-kap nazzjonalista Adrian Delija konferma li l-miżuri li qed isemmi hu stess ma jafx kemm jiswew. Għal darb'oħra l-kap tal-Oppożizzjoni baqa' ma tax ċifra ta' kemm jiswew il-miżuri li qed isemmi hu. Mafus għal darbtejn tlieta, Delija infexxi attakka l-pakkett ta' kważi 2 biljun euro imħabbar mill-Gvern sabiex xejn il-negozju u l-ħaddiema Maltin li ntlaqtu mill-imxija tal-coronavirus. Sallum stess, il-costings mhux tagħna tal-Gvern ma nafuhomx. Din id-dikjarazzjoni hija l-kontra tal-preżentazzjoni dettaljata li tal-Gvern fejn issemmew il-miżuri kollha kosted waħda wara l-oħra. Fost l-oħrajn hemm dik li se tonqod aktar minn 47,000 ħaddiem li sofrew tnaqqis fl-operazzjonijiet tagħhom b'tal-inqas 25% u li se jingħataw ħlas ta' ġurnata fil-ġimgħa bbażata fuq 800 euro fix-xahar. Din il-miżura fost l-oħrajn se tiswa 1,600,000 euro fil-ġimgħa. Intant Delija semma wkoll li għandu jitħallas il-lif tal-kwarantina, iżda hawnhekk ukoll meta mistoqsi kemm tiswa l-miżura tiegħu ikkonferma li huwa jħabbar xi ħaġa mingħajr ma jkun jaf kemm jiswew l-affarijiet. Qedtu anke li l-Gvern għandu jħallas il-lif tal-kwarantina għandha titħallas kollha mill-Gvern. Qedtu intom din, imma kemm ħanħallas? Ma nafux kemm hemm nies fi kwarantina mhux hekk, mela allura m'għandniex nagħtu iċ-ċifra. Il-kap nazzjonalista mbagħad għala hekk it-tweġibiet tiegħu mingħajr ma lissen ċifra waħda. As simple as that. M'hemmx xi erf kbir. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.